Riżultat negattiv mill-FATF ikollu effett negattiv fuq l-ekonomija ta' Malta b'mod ġenerali. Sitwazzjoni serja u skomda ħafna. U dan it-ħassib tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin li qed tissorvelja mill-qrib it-teddida serja li Malta titpoġġa fuq il-lista l-griża tal-Financial Action Task Force. Din id-deċiżjoni fil-konfront tal-Gvern Malti mistennija tittieħed matul il-ġurnata tal-Erbgħa. Il-Gvern Malti qiegħed taħt il-lenti tal-FATF kif fl-aħħar snin naqas milli jieħu azzjoni kontra allegati kriminali li kienu jaħdmu qrib ħafna tmexxija ta' Kastilja. Fi stqarrija, l-MDA spjegaw li jekk din it-teddida timmaterjalizza l-effett negattiv fuq l-ekonomija b'xi mod jew ieħor jista' jolqot lil kull settur. L-MDA saħqet li se tkun qed tappoġġja kwalunkwe azzjoni li l-Gvern jista' jieħu biex jissalvagwardja l-ekonomija ta' pajjiżna u appellaw lil Maltin kollha biex jikkoperaw mal-isforzi ta' pajjiżna f'din il-kwistjoni. Appell qawwi li sar ukoll mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista.